Il-konsulent ta' tfal fl-Isptar Mater Dei, il-professur Viktor Grek, saħaq li l-awtoritajiet tas-saħħa isejħu lockdown b'mod ikkalkulat meta jkun hemm il-ħtieġa. Filwaqt li qal li l-awtoritajiet tas-saħħa qed jagħtu pariri sewja, spjega kif il-lockdown li huwa pass drastiku m'għandux jiġi ddikjarat qabel il-waqt. Qal li lockdown imsejjaħ kmieni ma jkunx effettiv, hekk kif il-każijiet huma mistennija jitilgħu xorta waħda f'daqqa meta l-lockdown jiġi rtirat. Tista' perroħa l-oħra tagħmel lockdown prematur. Jiġtajt mela ma jċċaqlaq xejn ħadd u l-epidemija isa tiffiżilja bil-mod, imma mbagħad kif din tirelaxxa ftit jerġa' jkollok spike wara. Il-professur analizza s-sitwazzjoni bir-reqqa u saħaq li huwa importanti li l-mewġa ta' każijiet ta' coronavirus li b'mod inevitabbli qed tolqot lil pajjiżna bħal kwalunkwe pajjiż ieħor fid-dinja se tkun inferxa fuq medda ta' ġimgħat u xhur. Ix-xewqa tagħna hi li dawn l-luf kollha li ħajmirdu u li ħajkollhom bżonn sptar, nerġa' ngħid mhux kollha 14% nikkalkulaw. Dawn il-14% inqattruhom. Jiġifieri mhux jimirdu kollha f'darba, f'xahar, jimirdu f'3 xhur, f'4 bil-mod. F'dan il-kuntest semma l-importanza li l-każijiet jibqgħu jkunu reġistrati bil-mod u b'mod kostanti, ħalli s-servizzi tas-saħħa u dawk tal-kura jkunu jistgħu ilaħqu mad-domanda. Jekk nofs il-popolazzjoni kollha mikrobu u nofs il-popolazzjoni 14% minna qed nitkellmu fuq 30-40,000 ruħ ġejna ħabtunna l-bibin l-isptar f'ġimgħa tliet, ma jistax ikun, ovvjament, ħajmutu ħafna nies. Allura nkunu nixtiequ illi dak l-spike inmewtuh. Jifa kollok montanja, jkollok olja żgħira li nqattruha anke kien jinfettaw ruhom l-istess ammont ta' nies, imma fuq perjodu ta' żmien twil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.